Ta' kull sena fit-2 ta' Novembru, il-Knisja Kattolika tfakkar il-memorja ta' dawk kollha li jkunu ħallewna. Ċelebrazzjoni li tfakkret b'qudiesa li mexxa l-Arċisqof Charles Scicluna fil-Knisja tal-Unzjata f'Ħalbalzan. Kemm kbira ħinna Alla li anke fil-punt tal-mewt ipoġġi qudiemna għażla u dawl biżżejjed biex narfuh u nħobbuh. Ma l-għażla f'idejna. U jekk iridu nibdew induqu ftit mill-ġenna minn issa, it-triqna fuqha niltaqgħu miegħu fil-proxmu tagħna. It-2 ta' Novembru sa mill-modi kien magħruf bħala lajt tal-imwiet jew tal-erwieħ. U f'dan ix-xahar iċ-ċimiterji jkunu mimlijin biqraba ta' dawk li m'għadhomx magħna. Matul is-sekli li turi ir-rispett lil qraba li m'għadhomx magħna kienet xi ħaġa li niżlet minn ġenerazzjoni għall oħra skont it-twemmin nisrani. Iżda anke fil-kulturi primittivi li huma il-bot mill-Kristjaneżmu dan kien iseħħ. F'Malta dan ir-rispett huwa evidenti anke fl-ipoġġew ta' żmien it-tempji preistoriċi kif ukoll fin-numru kbir ta' katakombi tal-epoka Romana. Fl-imoddi f'din il-ġurnata il-qassis kien qaddes 3 qudiesiet, waħda kienet tkun offruta għall-erwieħ, oħra għal bżonnijiet tal-Papa u oħra għas-saċerdot innifsu. Drawwa illi jidher li kienet iddaħlet f'Malta minn Spanja.